Il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista Cyrus Engerer innota li l-ewlieni tal-Blue Heroes u l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u żbaljat dwar min ivvota favur jew min ivvota kontra li tiddaħħal taxxa ġdida Ewropea fil-qasam marittimu. L-eks deputat nazzjonalista tal-establishment ipprova jagħti jifhem li MPs tal-Partit Laburista baqgħu ċassi quddiem din it-taxxa ġdida, mentri dan mhux il-każ. Fil-fatt Engerer saħaq li kien biss il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista u sieħeb l-istess Azzopardi David Casa li vvota favur l-emendi dwar din it-taxxa l-ġdida biex il-qasam marittimu jibda ikun inkluż fl-iskema tas-suq tat-tniġġis u qal dan f'kitba fuq il-medja soċjali fejn sostna li għalih mhux kwistjoni ta' voti iżda tal-azzjoni kemm qabel, waqt u wara l-vot. Engerer tenna li flimkien mal-membri parlamentari Ewropej oħrajn iddaħħlu emendi dwar il-Gżejjer fi stadju ta' kumitat. Cyrus Engerer qal ukoll li waqt il-vot u l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista ivvutaw kontra u wara li l-vot għadda mhux kif xtaqu, Engerer qal li għamel numru ta' mistoqsijiet parlamentari lill-Kummissjoni Ewropea dwar pajjiżna. Il-membru parlamentari Ewropew Laburista sostna li David Casa u Roberta Mezzola m'għamlu xejn wara dan il-vot fl-interess ta' pajjiżna. Cyrus Engerer tenna li huma jarfu li jridu jiġġieldu it-tibdil fil-klima iżda din il-ġlieda tkun miġġielda flimkien u l-ebda pajjiż ma jista' jitħalla ikun żvantaġġjat u jaqa' iżjed lura minn oħrajn.